It-tnejn filgħaxija komplet il-kampanja tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali permezz ta' attività politika fħalluqa. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar is-sħubija bejn is-settur pubbliku u s-settur privat. Qal li fejn il-privat jista' jwettaq xi ħidma, il-gvern se jkun qed jinċentivah biex jagħmel dan. Jien ngħid li kull fejn il-privat jista' jaħdem u jagħmel l-affarijiet l-aħjar għandu jitħalla biex jagħmel hekk u m'għandux jindaħal il-gvern. Il-gvern għandu jkun ir-regolatur, għandu jkun dak li jiftaħ il-bibien, għandu jkun dak li jara u jidderiġi, għandu jkun ir-referi tas-sitwazzjoni. Imma kemm jista' jkun għandu jitħalla il-privat illi jaħdem. Mistoqsi dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Prim Ministru innota l-bidla fil-pożizzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Oppożizzjoni llum naħseb għamel pass il qudiem. Għassaqsewh għalulu dan il-programm jekk tkun fil-gvern neħħieħ kif kien qal kien jgħid is-sena l-oħra jew meta kien jgħid li ħajneħħieħ ukoll. Għallhom le mhux ħanejtek. Ġifieri issa anke il-kap tal-Oppożizzjoni qed jinduna dan il-programm huwa programm tajjeb ħafna. Fħalluqa l-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar ix-xogħol. Qal li f'Malta qatt ma kien hawn daqshekk postijiet tax-xogħol dan għax 200,000 ruħ kuljum joħorġu mid-dar biex jaħdmu. Dak huwa l-ikbar numru ta' nies fl-istorja ta' pajjiżna illi qatt kienu qegħdin jaħdmu. Il-Prim Ministru Muscat qal ukoll li s-sitwazzjoni ta' nies jaħdmu hija aħjar minn sentejn ilu, filwaqt li sentejn oħra sitwazzjoni se tkun aħjar minn dik tal-lum.